Meta jien insemmi l-Malta noffendija wista spiss kull ħaġa tajba jien ninsija l-kumplament nofendi biss iżda x'in jiġi l-barrani jaddili xi kumment daqqa waħda mal-tibburi patriot dan il-mument toroq qodma u b'kisra ħaddiema għaż-żenin iżda ġodda kissinijhom ħallejnijhom imħamġin għall-Ingliżi u t-Taljani tagħti demmek u idejk iżda meta tilab Malta il-ħanina x'tim tan-nejk kif qassisni dan l-idjota intefaħ u jiftaħar raġel xi ħaġġab liċenzja jiftaħar jaqal baħar iżda meta jinsab fl-aħħar x'karozza broti sbieħ mura rani jinġannar biex jismani r-raħat sbieħ Malta tiegħi dejjem tinmer u tisbieħ offru dak il-barrani li sbuħi dellhom kisir timbik maġ tid-dinja m'għadix titrattak l-istess il-ġassata x'dak li waqqak spiċċa kien il-Malti stess il-ġassata x'dak li waqqak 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 kien il-Malti stess biex futuru lanqas tama għax dik sira sajra wisq tista' tgħidli fejn il-loġika tas-sitta taħseb biex qed tagħmel din il-gżira u l-fatt li intu man żewġ idejn ħarsa għajn moħħ normali minx bakkan għax ma tgħidx li minx kapaċi taħwista dak li trid ħassibħalek prima klassi trid li diret bil-ħafif meta fl-aħħar inti stembaħ li xejn hu wartu sar daqqa waħda twaħħal Malta x'minn ġoddaġet ħal-ġottar Malta tiegħi dejjem tinmer u tisbieħ offru dak il-barrani li sburi dejlhom kisir inti mikmax tid-dinja m'għadix titrattak l-istess iċ-ċassata x'dak li waqqak spiċċa kien il-Malti stess kemm nixtieq li konniex barra kostu flus qatt ma jintemm isma' xbin ħadd mu jżommok qabaħ ħwejġek u tlaqlem jekk dastant inkonvenjenza illi tgħix dan il-pajjiż tista' tgħid fejn il-prudenza tgerger biss mingħajr ma tqis kif dik-gżira tagħtek ħajtek provditlek kull ma trid iżda xorta rid li titlaq bl-daħjil tas-sersib meta fl-aħħar inti stembak xejn mu friżdas il-ħarrub daqqa waħda lura l-Malta u taħsel idek minn kull lum Malta tiegħi dejjem tikber u tisbieħ offru dak il-barrani li sbuħi dellhom kisir inti bik m'għax tid-dinja m'għadix titrattak l-istess iċ-ċassata x'dak li waqqak spiċċa kien il-Malti stess Malta tiegħi dejjem tikber u tisbieħ offru dak il-barrani li sbuħi dellhom kisir inti bik m'għax tid-dinja m'għadix titrattak l-istess iċ-ċassata x'dak li waqqak spiċċa kien il-Malti stess iċ-ċassata x'dak li waqqak spiċċa kien il-Malti stess iċ-ċassata x'dak li waqqak spiċċa kien il-Malti stess